Dr. Clifton Grima inħatar uffiċjalment Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport dan wara li l-4 wara nofsinhar ħarġu rament tal-ħatra fil-Palazz tal-President f'San Anton bil-President ta' Malta George Vella. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela u l-Prim Imħallef Market Kuti. Dr. Grima inħatar Ministru għall-Edukazzjoni wara li Justin Caruana irriżenjat il-ġimgħa l-oħra. Ftit wara il-ħatra tiegħu bħala Ministru, Dr. Grima għal Mawa News kif bħalissa għaddejjin id-diskussjonijiet mal-partijiet kollha dwar is-sitwazzjoni fl-iskejjel. U biex niżviluppaw propri b'mod sħiħ il-potenzjal ta' kull wieħed u waħda minn dawn l-istudenti huwa kruċjali li t-tfal tagħna jattendu l-iskola b'mod fiżiku. Barra minn hekk irrid ngħid ukoll li qegħdin nitkellmu mal-stakeholders kollha sabiex wieħed ikun assigurat li din l-attendenza fiżika ssir propju fil-waqt li nkun qegħdin nirrispettaw ir-regolamenti li joħorġu l-awtoritajiet tas-saħħa. Il-Ministru il-ġdid saħaq kif fis-settur tal-isport se jsir aktar investiment fl-infrastruttura u anke fl-atleti. Settur li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin ħankun qegħdin nospitaw numru ta' avvenimenti internazzjonali ġew pajjiżna u allura hemmhekk ħankunu qegħdin għal darba oħra nuru li bħala pajjiż kapaċi huma l-okkażjoni kapaċi norganizzaw b'mod tajjeb ħafna u anke ngħid jiena kapaċi niksbu l-unuri. Fuq Facebook il-Prim Ministru Robert Abela għal kif huwa taħ il-parir biex jisma' kemm jiflaħ ħalli imbagħad jittieħdu d-deċiżjonijiet meħtieġa biex nieħdu ħsieb bl-aqwa mod l-edukazzjoni tat-tfal Maltin.